il-korteo se jgħaddi fuq il-kampus kif qed tgħid jieqaf f'post pjuttost viċin tal-fakultà fejn hu kien jaħdem. Hemmhekk waqt li qed idur by the way nispera li jkun hemm staff u studenti illi jissalutjawh waqt li jkun għaddej. U mbagħad jieqaf f'post partikolari impoġġu girlanda fuq il-tabut u fil-waqt li jkun qiegħed hemmhekk f'ħsiebna nagħmlulu salut billi titkanta poeżija tiegħu għall-mużika ta' Vince Fabri. U mbagħad ikompli fi triqtu. Jiġifieri salut żgħir imma nispera sinifikanti għall-persuna li tant għamel ġid kemm lill-istudenti lill-Università nifisha u naħseb anke nazzjonalment. Ara, Tricia, kien akademiku eżemplari. Għaliex kien jaqdi lill-istudenti bit-talim tiegħu li kien apprezzat ħafna minnhom, kien jaqdi lill-erf billi jipproduċi materjal ta' valur u riċerkat u kien jaqdi wkoll is-soċjetà għaliex kien jikkomunika magħha direttament bil-kitbiet tiegħu fil-medja lokali u fuq ir-radju, ġifieri jagħmel l-affarijiet kollha b'maniera ideali illi għandu jispira lil kulħadd fl-akkademja.